Il-pjanijiet għal faċilità ġdida li se tinkludi fiha trakka tal-karozzi jinsabu fi stadju avvanzat ħafna. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima waqt żjara li għamel waqt sessjoni ta' prova għall-Kampjonat Nazzjonali tal-Karting. Il-komunità sportiva ġewwa pajjiżna ħajkollha faċilità li x-xogħol preparatorju tiġi wasal fi stad avanzat ħafna u jien nhar propju jibda kemm jista' jkun malajn ix-xogħol fix-xhur li ġejjin. Waqt iż-żjara tiegħu is-Segretarju Parlamentari ħabbar ukoll li l-Federazzjoni Maltija tal-Motorsport se tibbenefika minn għotja ta' mitt ewro mill-iskema ta' Parteċipazzjoni Internazzjonali li hija amministrata minn Sport Malta. Dan kien mikallef sewwieq Malti b'esperjenza kbira anki barra minn xtutna sostna li trakka tal-Karting li ġiet inawgurata ftit ta' xhur ilu komplet ittejjeb it-talent tas-sewwieqa Maltin. Qabel ma kellna l-go-kart track u t-tfal kellhom iċ-ċans jikkompetu, konna diġà qegħdin f'livell internazzjonali u konna nagħmlu suċċessi u anke nerbħu. Issa li għandna l-go-kart track u tfal mill-età ta' 4 snin qed jibdew jipprattikaw, żgur qed nara livell totalment superjuri minn dak li kellna. Tkellimna wkoll ma' żewġ parteċipanti subin tal-kampjonat li stqarrew magħna għaliex iħobbu dan l-isport. Jiena għandi 11 sena, dan l-isport jogħġobni għax tmitt idejk u għax is-suq u inti s-suq tieħu pjaċiru. Li l-go-kart taġġel u nħobb nikkompeti ħafna.